Hija ġimgħa importanti għal Partit Nazzjonalista li tilħaq l-qofol tagħha nhar il-Ħadd li ġej bil-Kunsill Ġenerali li jiġi indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Kunsill Ġenerali jikkonferma l-proċess ta' tiġdid li għaddej minnu l-Partit Nazzjonalista. Bħala parti minn dan il-proċess, it-tnejn saret l-elezzjoni bikrija biex ikunu eletti l-membri fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-votazzjoni fetħet fil-5 ta' wara nofsinhar. Kollox 25 persuna ttefgħu in-nomina l-eżekuttiv b'9 minnhom ikunu nisa, 10 irġiel, 4 żgħażagħ u 2 għawċin. Fil-każ tal-listi taż-żgħażagħ u l-għawċin dawk li tefgħu in-nomina huma awtomatikament eletti minħabba li ntefgħu nomini skont kemm huwa meħtieġ mill-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Wara l-votazzjoni bikrija ta' tnejn ikun imiss li s-sibt li ġej tinżamm il-votazzjoni ewlenija biex ikunu eletti 6 nisa u 6 irġiel. L-elezzjoni tas-sibt se tinżamm bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà u bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar f'Tasannata Għawdex. Intant qabel il-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd se jkunu qed isiru sensiela ta' Assemblej Reġjonali illi fihom se jkun hemm diskussjoni bejn il-kunsilliera tar-reġjun partikolari u tmexxija tal-partit. L-Assemblej Reġjonali se jkunu mifruxa f'diversi każini f'Malta fil-mod li fit-23 ta' Ġunju se ssir laqgħa fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat. Il-Kunsill Ġenerali għandu tema niġġeddu għal pajjiżna u se jservi wkoll bħala pjattaforma importanti biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jwassal il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna u jippreżenta soluzzjonijiet għad diversi sfidi li qed jaffaċċjaw in-nies bħalissa.